Żewġ kumpaniji li l-qorti sabithom ħatja li qegħdin ħadmu bil-prekarjat se jkunu blacklisted għal sentejn. Qal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet josem fil-programm Xarabank. Illi u din deċiżjoni tal-Kabinett li tieħdet xi xhur ilu issa bdiet tiġi implementata għax bdew jiskadu l-ewwel kuntratti li uritna, bil-fors li l-ħaddiema kollha li jkunu f'dawn l-oqsma jridu jitħallsu minimu ta' 5 euro u 78 ċenteżmu fis-sija. Naf ħafna ħaddiema li jitħallsu 3 u 4 euro permezz ta' dan li qegħdin nagħmlu issa bil-kuntratti l-ġodda li dalwaqt ħajidħlu fis-seħħ ħajkunu qegħdin jesperjenzaw żieda biex tal-inqas ikollhom l-inqas livell ta' paga diċenti. Dan ifisser li se jibdew jkunu implementati biktar saħħa ir-regoli kontra l-prekarjat infassla mill-gvern ftit tax-xhur ilu. Dawn il-passi jinkludu li kuntratti li jiskadu ma jkunux imġedda u dan biex joħorġu tenders il-ġodda bil-kundizzjonijiet li jrid idaħħal il-gvern. Il-kalkoli finanzjarji ta' kemm għandha tkun ir-rata minima fit-tenders tinkludu mhux biss il-ħlas lill-ħaddiema imma tinkludu wkoll il-ħlas tas-Sigurtà Nazzjonali u l-lif. Bdew jiddaħħlu miżuri fis-seħħ fosthom il-ħruġ obbligatorju tal-payslips u regolazzjoni tal-impjiegi. Bdew isiru ispezzjonijiet spissi fuq dawk li jieħdu l-kuntratti għas-servizzi lill-gvern. Saru numru ta' laqgħat ta' konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali bil-għan li jitrażżan il-prekarjat. Dwar dawn l-aħħar żviluppi One News tkellem mas-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella. Aħna bażikament bħala UHM ovvjament ilna tambru li ovvjament dan hija prattika li m'għandix tiġi aċċettata. Aħna min jabbuża u min abbuża mill-ħaddiema tajjeb li jiġi blacklisted, tajjeb ukoll li mhux biss jiġi blacklisted imma anke jekk u xi ħaġa li l-ħaddiema tingħata lura għaliex fid-dinja meta tieħu xi ħadd li hu dovut għandek ittieħ lura mhux biss tiġi blacklisted. Tajjeb ukoll nafu li l-gvern aċċetta l-proposta tal-UHM fuq il-kooperattivi soċjali bħala forma kif niġġieldu l-prekarjat. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb żied jgħid li din l-azzjoni tibgħat sinjal ċar. Aħna bħala General Workers Union aħna ferm kuntenti għal fatt li fl-aħħar f'pajjiżna hawn min qed jieħu l-prekarjat bis-serjetà. Qed nirreferi għall-gvern. Għal-fatt ukoll kuntenti li l-gvern qed jagħmel blacklist fi żewġ kumpaniji. Xi ħaġa li Workers Union ilna ngħidu.